Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu: jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isibha. Għax jkun jiswilu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha u mbagħad jitlef ħajtu? Jew xi prezz se jagħti l-bniedem biex isalva ħajtu? Għax bin il-bniedem għandu jiġi fil-glorja ta' missieru flimkien mal-anġli tiegħu u mbagħad irott lil kull wieħed skont ma wieħed ikun għamel. Tassew ngħidilkom li hawn xi wħud minn dawk li qegħdin hawn li ma jġarbux il-mewt qabel ma jaraw lil bin il-bniedem ġej fis-saltna tiegħu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. X'inhu l-aktar investiment importanti li inti tista' tagħmel b'ħajtek? Ġesu qed jiftħilna għajnejna u jridna nilmuħu ċar li l-flus u lanqas l-affarijiet materjali kollha li aħna nsejħu tagħna ma jistgħu jixtru l-ġenna, ifejqu qalb maqsuma jew ifarġu lil xi ħadd li qed iħossu waħdu. Ġesu qed jistaqsi: xi prezz se jagħti l-bniedem biex isalva ħajtu? Kull ma għandna u mogħti lilna bħala rigal mingħand Alla missierna. Aħna nafu kollox lilu, inkluż ħajjitna stess. Dixxiplu veru u lest li jħalli kollox warajh u li ma jħallix li qalbu tintrabat ma dak li huwa materjali, imma jżomm ruħu ħieles biex hekk ikun jista' jikseb il-ferħ tal-ħajja ma' Alla li ma tintemm qatt. Is-salib ta' Kristu iwassal għar-rebħa u l-ħelsien mid-dnub u l-mewt. Liema hu is-salib li Ġesu qed jikmandak biex terfa' u ġġorr ta' kuljum? Meta r-rieda tiegħi ma tidirx li taqbel ma dik tal-mulej, hi tal-mulej li għandha s-seħħ. Inti lest li titlef kollox għal Ġesu Kristu biex tikseb kollox ma' Ġesu Kristu? Hu mulej u ilqa l-libertà tiegħi kollha, il-memorja tiegħi, id-den tiegħi u r-rieda kollha tiegħi. Kull ma għandi u kull ma hu tiegħi, dan kollu int tajtuli, lilek mulej inroddu, kollox hu tiegħek, għamel minnu għal kollox kif trid int, lili għatini mħabtek u l-grazzja tiegħek, din biżżejjed għalija. Amen.